Il-Partit Nazzjonalista jinteressah minn kull negozju li hawn f'pajjiżna u dawn il-familji mhumiex biss numri jew statistika. Dikjarazzjoni ċara li jagħmel il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idren Delija fil-Parlament kif bdew jiġu diskussi l-estimi tal-budget għas-sena d-dieħla. Għax il-bieraħ kellna l-Prim Ministru jiftaħar illi fl-aħħar snin fallew 4,000 negozju żgħir u kburi għax dawk fallew ma jimpurtax għax kien hemm 12,000 kumpanija ġdida. Għal din in-naħa, Madam Speaker, aħna jinteressana anka jekk ifalli negozju wieħed biss għax wara dak in-negozju li għall-Gvern huwa numru għalina huwa persuna, hija familja. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tul id-diskors tiegħu tkellem fost l-oħrajn dwar il-qasam tal-ġustizzja u saħaq li l-Gvern qed jikser il-Kostituzzjoni huwa stess. Hawnhekk għamel referenza għal kriżi li pajjiżna qed jaffaċċja minħabba nuqqas ta' ġudikanti. Hemm lista sħiħa ta' ġudikanti illi din is-sena u fis-snin li ġejjin f'din il-leġislatura ħajkunu qed jirtiraw bl-età. 11 b'kollox fuq medda ta' 4 snin. Meta diġà għandna wieħed mill-inqas compliments fil-ġudikatura kif imkejjel bl-istess scoreboard fuq kull 100,000 abitant. Maħniex qed ngħidu li b'kollox f'Malta u inqas milli hemm l-Ingilterra jew il-Ġermanja, għax ovvjament hemm inqas nies għaw Malta. Idren Delija qal li l-Gvern ħataf l-istituzzjonijiet u fejn suppost qed issir ġustizzja qed isiru postijiet fejn qed tirrenja l-oppressjoni. Il-post, l-edifiċju, il-bini fejn insuppost tmur ħassib il-ġustizzja qed isir il-post fejn hemm l-oppressjoni. Fuq il-til tal-ġurnalista Defni Caruana Galizia, Idren Delija qal li qed jidher l-ġustizzja fuq dan il-każ mhux issir. Bit-drittijiet fundamentali tal-familja Caruana Galizia jiġu miksura kontinwament. Tkellem ukoll fuq il-U-turn tal-Prim Ministru Joseph Muscat kif issa ma jridx l-Oppożizzjoni kollha kopja sħiħa tal-inkjesta li jagħmel il-Maġistrat Aaron Buġejja, każ li qed juri l-iżbilanċ politiku li hawn f'pajjiżna. Għandna dak li jinsejjaħ f'dan il-pajjiż inċest istituzzjonali. Xi tfisser? Tfisser li għandek poter li suppost huwa ta' xi ħadd, tal-Avukat Ġenerali pereżempju, illi żgur ma jistax jiġi eżerċitat minn xi ħadd ieħor, mill-Eżekuttiv pereżempju, mill-Gvern, mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru, mill-Ministru tal-Ġustizzja, illi jitelgħu l-qorti it-tnejn għax jiena nfittex l-Avukat Ġenerali biex jagħti lill-Oppożizzjoni ir-rapport Buġejja fuq l-inkjesta Grant u jieqaf jikkommetti żbilanċ politiku. Idren Delija tkellem ukoll dwar l-ilsien Malti u l-importanza li nsaħħu l-lingwa, il-lingwa li suppost iġġib għaqda fost il-poplu. Minflok iżda l-Gvern ta' Joseph Muscat għażel inaqqas l-importanza ta' din l-istess lingwa nazzjonali. Il-kap tal-partit tkellem ukoll dwar il-kunsilli lokali fejn il-Gvern qed iżarma s-saħħa tal-kunsilli u ġabhom bla vuċi.